Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom, ħanibdaw bdija, mela, Kiti jgħat fuq kuxin li jena għamilt objection għali għalek jgħat mal-art, u dil-kuxin ta' meħsejjesna bħal bass u għek. Dok tip ta' sejjes. Insomma, nilqakom mill-studio ġdid tagħna, grazzi l-patroni, dejjem, il-flus ta'kom sarraftu għama u għek, ġifiri, għattaraw naqrarti minn għant il-kuker. Mela, illum ħan id-diskutu naqaxin għaddej palissa u ekku mill-podcast li għamilna ħan namlu naqra dissection tal-istejjer u ta' xi videos u affarijiet oħra. Flimkien mielu għandi l-Kit għallu, grazzi Kit. Dar boħra. Taġd bost. Isni kilti klafazu għala. Ma insomma, komdeb ma. Le, komdi. Jena mit objection għalija. Ma li għarrajt. Isni Budda, ma insomma. Mela, Kit. Mela. Dak il-famuż video li għaddej bħalissa. Għanibdew minn ta' CA5 l-ewel ta' Ejwa, ta' CA5. Nibdew għanelżu minna. Ejwa. Mela, kif tafu ħafna minnkom għada ħanamlu l-event ta' CA5 fil-Skywatch ma' kuntat jufu Malta. ħaniltaqgħu miġra l-ferħa fejn tiġu għamilni għat l-darbit oħra. ħaniltaqgħu wara s-seba, ġifri m'hemmx għalfejn nies jiġu fis-seba. Nixtieq nippreparakom il din id-darba mid-dera ħajkun hemm ħafna nies. Kieku jiġi kulħadd kull min qal li ġej ngħidlek li l-irdum iwaqqgħuh. Għax qed jibatuli ħafna nies li ġejjin, anke lilek batulek. Ħafna nies. Mela li nixtieq ngħid illi tafżaw tal-familja għal minn ġej ġdid illi hemmhekk m'hemmx reception u laqqas 5G ġifieri kif tinżel hemm isfel kif taqbad nofs it-tela m'hemmx reception, m'hemm xejn. Kif ukoll taqbux niżlu nisfel. Ejja ngħidulhom. Ngħidulhom ix-xejn. Kważi qas għandek għalfejn ġifieri tibqa' nieżel isfel għax reception mill-ewwel ħatitlaq ġifieri tkun għadek f'nofs it-tela ngħidlek. Issa, kif qal Sajan, il-location mhijiex il-parking tat-tarmak il-kbir l-aħħar wieħed, imma qabel ma ddur l-esbent, sewwa hemm daħla bejn is-siġar, tidħlu hemmhekk u hemm ħanajdulu parking biżrar u bil-blat li jagħti għall-irdum tal-vigarju jgħidulu minnu dilettant tas-sajt jew kaċċa ngħidlek. Jaffejn qed ngħid. Ma nafx jekk nistgħux nagħmlu xi sign forsi? Kiku? L-sign ma jqblin-nix nagħmlu huma fuq il-events page hemm il-location bil-Google Maps ġifieri u kollox. Issa, li nixtieq ngħid, skużawni forsi dak ħan insta ma naqra antipatku, imma peress li l-grupp kiber, aħna xtaqna nagħmlu setta regoli. Min esperjenza ta' qabel din ġifieri kien hemm affarijiet li ħanajtek dejquna. Fostom kien hemm sighting li tlifni dak is-sitt flashes. Eżatt, dik waħda minnhom. Inti rajtu għal, no? Ġifier kien hemm Mela waħda mill-affarijiet li nixtieq ngħid hija jekk joġobkom ħadd ma jġib miegħu jinnaf x'tgħidulhom. Laser. Ħaxixa. Ħaxixa iwa xogħol alkoholiku ma nixtiequx. Kellna nies ġifieri kien hemm persuna waħda ħanajtek, persuna waħda
U bil-Malti ma nixtieqx li tarġa' ssir. Ovvjament ma rridux li din tiġi sa sejr il-qoddis ta' tiflix ħażin. Ġifieri aħna rridu li nagħmlu noħolqu dil xi ħaġa C5 u C5 rridu nkunu naqa' konċentrazzjoni biex kulħadd jiġri l-emmola u kulħadd tippalla u hekk. Allura jekk jogħġobkom bħal dejjem għall-inqas dak il-moment tal-meditation u t-tones li jkunu għaddejjin ma tantx idumu, kemm idumu? Ara, it-tones. M'hemmx ħafna. It-tones għandek 10 minutes u l-meditation għandek 25 minutes. Ġifieri għandkom nofsija. Sakrifiċċju ta' nofsija. Li qed nitlob biss hija lin-nies mhux ma jġibux lasers magħhom, imma ma noqgħodux inxejru l-lasers. Niftakru l-lasers hija xi ħaġa kontra l-liġi tippuntaħħa speċjalment lejn ajruplan. Nkunu naqra responsabbli. Hemm multa ta' 220,000 euro jekk tippunta laser. Mhux għall-multa, Alla ħares qatt twaqqa ajruplan. Mela dik waħda tal-lasers, semmejna tal-ħaxixa. Jekk joġobkom waqt SC5, speċjalment waqt il-meditation, ma nparlawx bejnietna. Bottijiet tal-birra niftħuhom waqt il-meditation. Jekk taraw il-kru li l-mirko jduru l-ammolaw, ġifieri maħġa din parti mill-kru li nkunu għedin jew niffilmjaw jew nagħmlu xi ħaġa, ġifieri. Il-kru jiena mirko nkunu din niċċalqu l-ammolaw, ġifieri ma nippruvaw ma nagħmlux daqshekk sorbju. Imma għall-inqas irridu nippruvaw nagħmlu naqa' serja u di tkun film dal fuq id-dokumentarju, ġifieri kemm jista' jkun guys, tkun xi ħaġa speċjali di. L-infakkar ukoll kulħadd iġib siġġu miegħu sakemm ma tixpoġġa mal-art, imma l-art ma tantx ikom dax hemmhekk żrar u tispiċċa ħanajtek ma tkunx komdu. U ħaġa oħra wkoll ma ħamġux il-post. Ukoll ġifieri jekk kolkom xi ħaġa ġbruha u ħoduha magħkom id-dar ħalli ma ħamġux il-post. Mela dak kollox fuq l-event ta' għada. Jalla naraw xi ħaġa, neħdu pjaċir. Wara C5, ġifieri wara l-protokoll, tistgħu tagħmlu li tridu tipo tkellmu, naraw is-sema, ġifieri naraw xi ħaġa. Ġifieri mhux kif qal Zajan mhux ħamor il-quddies. Imma waqt dawk it-30 minutes, please. Imbagħad wara nistgħu niddiskutu ħankun hemm jien, ġifieri ħandum hemmhekk ħadd intaqgħu miegħi, ħanipprova nkun hemmhekk qabel, ġifieri min ikun irid jiġi hemmhekk u jiddiskuti. Welcome, m'għandix problemi, ġifieri nintaqa' ma' kulħadd. L-importanti li bħalma għadna nieħdu bass imma dawk in-nofsija neħdu naqa' paċenzja u nimxu naqa' ma' regoli. Kif ukoll aħna maħniex responsabbli għal kulħadd huwa responsabbli tiegħu nnifsu. Post pubbliku, jiġifieri, u kemm jista' jkun tersqux lejl irdum, għax hija problema wkoll. Periklu. Karozzi jekk jiġu n-nies kollha li qed jgħidu li ġejjin, il-post huwa kbir, imma ma nafx kemm ħajja sa dawk il-karozzi kollha li. Eżattament. Jekk vera ġejjin daw in-nies kollha li kuntattjaw ngħidlek. Jafu tkolkom tipparkjaw naqa' l-isfel, m'hemmx ħafna bot. Eżatt. Mela, kif? Il-location issibuha fuq l-events page għax jistaqsuni ħafna nies. Fejn u fiex ħin. L-events page għandkom id-dettalji kollha. Sa stampi hemm Google Maps location, ħin kollox. Ġifieri. Mela, xi ħaġa fuq dokumentarju wkoll bħalissa qed niffilmjaw id-dokumentarju għaddejjin bil-filming. Is-5 tkun parti minnu, ġifieri da jkun film biex tkunu tafu. Ovvjament fid-dlam mhux ħajdru lu ċuħsew. Imma di tkun filmed għal minn ġej avżati u lesti. Kif ukoll qed neħdu xeba interview sar fuq id-dokumentarju u kemm waqalna mir? Ottobru kemm? Biex joħroġ Oktober. Għal-Oktober, 24. Xarajn oħra jisux. Eżatt. Mela. Eżatt xarej kważi, u 40. Imxejna fid-dokumentarju, ġifieri ovvjament jonqosna u da suppost għandna biċċa xogħol tajba ta' fjeru. Ħares li. U kontili l-ewwel ħsieb kien li nagħmel dokumentarju. Ġifieri, u mirgu dejjem le, u issa għallew biex nagħmlu. Mela, guys, ma rnexxinniex inġibu l-1500 like. Ġifieri. Imma biex ma niddiżappuntawx dawk l-1000 ruħ għax mhux sewwa
li niddizappuntaw il-fruħ. Sawa, Mirko iddeċieda, anzi offra u stess. U hija mod volontarju illi għal-kiem għax taċċajt. Għad id-dizappunta il-fruħ meħabba 480 ruħ li fadal. Allora Mirko għalinna li għarrajt, ħanerħiruħi fidejkom għal. Ħaj dizappuntakom, ġifieri. Għax l-iktar bnidem xetti kulli naf. Le, ismani, Mirko mux ħaj dizappunta l-ħat. U le, fissess. Jien Mirko nafu, mux għax fuċu ma bħala bnidem intelligenti ħafna. Li Mirko jemmen f'kollox, forget it, Mirko. Għet mill-iktar nis-xettiċi li naf. Aħna dik li ħatkun l-dik kolla u ħam poġġu mistoqsijiet illi. Għafem kultant tajb. Naraw, Mirko. Iżom minna naqra l-breaks. Dik interessanti. Ma dan biex noqgħod iżom minna l-breaks li l-ewwel dan ġifieri. Ara, x'imkien deep down inside Mirko huwa believer. Titsiex saqsieħ li esperjenza u. Mux jekk u sa dak naslu għalija ta' għax tinkwieta sajjan. Il-mistoqsijiet ilhom lesti. Qabel ma ftehemna. Mela kif apparti ċajt. L-interviews li ħadd inti dal-aħħar. Għax raw ħafna n-nies tal-ara. Ejja, ara mill-interviews kollha li ħadd naħseb. Ġifieri ta' Shakira kienet interessantissima u ħadna feedback tajjeb. Persuna pozittiva, solari, bravissima, tejn ħafna nies, qalb tajba tal-ġen ġifieri nafa personali jien. Lara, persuna down to earth, u vera ħadd gost nismaħħa. Kemm batu li nies. U skoprejt ċertu affarijiet ġifieri li qasi ma kienet ħanajtek. Per eżempju, ta' bdiet tajt l-istorja ta' meta qalet ħollu mod fuq il-bejt u kien hemm in-nar. Jiena għalija dik hija tip ta' remote viewing għax imbagħad semmitx ġiex stejjer oħra. Illi kieku kelli niklassifikhom taħt remote viewing. Sewwa. Kienet interessanti ħafna. Nixtieq ngħidilhom li isma' daw in-nies il-medium ma nafuwix aħna. U mux ħanabdu nikkuntattjaw. U laqqas kieku taħfa sajjan. Għax u ċertu messaġġi jena affettwaw il-psiki tiegħi għax bdejtu tibatu li ħafna nies għax daka qed timmut bekk jimxi magħmul u daka ġrali jekk. Imma jiena nix nista' nagħmlilkom jien minix daw hemm affarijiet li jien minix psikologu l-ewwel ħaġa. Ġifieri jaf ikun hemm problema ta' psikoloġija jiena ma nix ħana idilkom isma għabdu morru għand medium għax medium ħajsolvilkom il-problemi jekk jien moħan issuġġerilkom xejn laqas xejn biex tmorru għanda kol qasant liħor. Ġifieri jekk joġobkom meta taraw episods bħal daw għara jtibatuli, jekk ikolkom interessa ma toqgħodux titolbuni b'forza u affarijiet biex indikom xi numbers ta' nies li jidru fuq il-podcast. Mhix jetika. Jew nkella in-numbers ta' xi medium. Plassek aħna daw ma nkunux nafu. Inħu pjaċir ta' il-respons, ġifieri għara taħsbu, anzi grat ħafna. Imma ċertu messaġġi li daw jisma' at the end of the day jena minix xi magna. Allura affettwat lili u ta' madwari wkoll. Tipo. Waħda mill-intervisti li ħadd inti ta' Kate. Ejwa. Kate. Ejwa. Ma nafx Kate. Muscat. Muscat, all right. Kienet interessantissima, meta bda jsemmi tajba kienet ta' Kate. Near Death Experience. Mara. Sawa, smajna ħafna stejjer simili tagħha. Repetittiva. Ejja, l-istess storja. Kont battilek ta' Kate Parsons. Fejn qastja l-istess ħaġa fejn kien hemm dati fil-mejjet. U ġifieri daw kienu żewġ ta' min, sawa, u wieħed miet u kienu din flimkien. U xinqabad idej ħuħ il-ħaj, ġifieri xinqabadlu idej il-dat tifel il-mejjed beda jitkellem truħuħ u beda jiddiskrivi l-istess affarijiet kif beda jgħid Kate. Eżatt.
Ġifieri ħuħ kien il-mikrofon tiegħu. Għanajlek, jina smajt zewt stejjer oħra ta' Near Death Experience. Waħda minnom hija xi ħadd fil-familja tiegħi, ġifieri l-lum madux magħna. Jien niftakar sa minnu dil-persuna huwa persuna kien reliġjuż ħafna, għalkemm kien jinteressa ruħu fil-paranormal anke fuq fl-ufoloġija, insomma nista' nsemmih in-nannu tiegħi. In-nannu tiegħi meta kien għamel il-bypass l-Ingilterra, niftakar dak iż-żmien kienu jagħmlu għall-Ingilterra, tinsemmilek ta' ġifieri ma nafx hekk 80s jew 90s, imma naħseb 90s kienet. In-nannu tiegħi jirrakkontanna kien storja illi sema li t-tifla tiegħu ġifieri t-sija tiegħi titkellem mat-tabib u għall-inti għattu hekk u hekk. Ġifieri da minn ġo l-isptar ġo l-Ingilterra. Ġifieri dawn it-tip ta' stejjer huma vera komuni. Komuni, ħafna. Pereżempju storja oħra u darba rakkontajta fil-podcast ukoll. Ħabib tiegħi għas konna f'min xi ġadda ġifieri konna qegħdin ġo ħanut u għalli nsejt kif kienet l-istorja, ma ndikun kien għadu kemm iċċaħat famuż. U semmejnieħu għalli naqra għalli ma morċ ħdejh jien għall-ewwel isni ma fimtux. Bad beda jispjegali ġarax ma ġarax. Da jirrakkonta li kellu Near Death Experience, ġifieri rat tunnel, the classical tunnel. Beda jsemmi ġnien, beda jsemmi fjuri bil-glitters u jalla kit hekk semmiex f'xi ħin minn għalija, semma illi kif kienet għal Beda jara n-nies il-ħamiem. imma beda jarom forom. Imma beda miex beda jara il-forum Dik interessanti ħafna kienet Jienet tiegħu. mux kontiet id-dur ġo l-istar stess. Dika kienet tajba tiegħek li kien intervent tajjeb. Għax anki ju stess għallek tagħmel sens. Għax da bħal meta tkellimna fil-privati, jisek qed tagħmel bħal meta tagħmel out of body experience. Mhux hekk. Sa meta fl-out of body experience tara kollox jisu kollox fil-vjola. Mhux kulħadd l-istess sajjan, ta' pereżempju jien nara kollox fil-vjola, inti l-istess. Ma' min jara kollox ċar. Aw min jara jdejħu saħ, jien qatt ma rajthom Assina, dejjem qedlek li jisek tara minn ġo goggelek. Isek inti jiena nħobb insejħla, isek drone. Isek qed tara minn ġo lens ta' kamera. Eżatt. Ġo viewfinder. Ġifieri stramba anki hu għana jgħidlek u prova jkellem minn nonnuh. Ġifieri vera fucking stramba. Ejja stramba. Dik kienet. U batu l-nies li kellhom esperjenzi hekk. No, nistan immaġina għax in-nies ovvjament għar kemm hawn min għadda minna di. U minn ħafna ma jitkellmux. Ovvjament dik għandna problema guys. Jekk tidu taraw l-episodji jekk tidu tiġu forward biex tirrakkontahom da sabbilli tiġi tgħidulhom li għarajt jiena naħu gost li qed teqpa bejnietna u daqshekk. Pereżempju sajjan ħanajt xi ħaġa oħra. Fix-istess ħin qed nagħmlu jisna riċerka, no? Eżatt. Pereżempju aħna u taf inti fuq xi xħanajt, aħna għandna ċertu ritratti wkoll. Li jibatuhom n-nies fil-privat u jgħidulna daw toruhomx. Ejwa, u xi video li kunet jikluni idejja jien biex daw in-nies jarawhom. Jew kellha jgħidulek tiġi hawnhekk mhux ħanixxerja l-video. Jena ma nistax nofrilkom flus għal-video għax aħna għas-sponsor manna bħalissa. Kwestjoni hija sajjan li hawn min ma jkunx irid jidher fuq irid juri minħabba l-istigma u t-tabuli hawn. Dik ukoll. Ma jkunx irid juri xraw x'marax. Pereżempju inti taf aħna għandi xi 4 ritratti jiġru hekk fil-mobile jien jibatuhom lin-nies. Isma' hu paċenzja dan nżommu bejnietna. Ġieli jgħidu l-qasel sajjan torieħ pereżempju tafu. Kien hemm storja darba minnhom l-istorja tas-soldati ta' daw li għadna kemm ħadna li ħadd jiena tal-boyfriend, tal-girlfriend u tal-boyfriend tiegħu. Għasit tqajt magħhom jien? Ent ma tqajtx magħhom. Min qali li l-ewwel darba l-istorja li jiġi tsiju jew il-kuġin ta' tfajla kien għalli plejs għalli daħna jgħidha lilek biss għalli titkellem xejn. U niftakar għalla lilek qas il-mirkom ma kont rejta. Li darba minnhom tiftakar konna qegħdin flimkien u għalli l-lum għall-indunajt, għalli kemm minn traġel, għatlu għala. Għallax sajjan, għalli umirkom ma jafux bija l-istoria, xie ma konċattilkom. Le. Għax aħna nirrispettaw il-privatezza ta' dak li jkunu. Eżatt. Imma, sfortunatament, stejjer bħal daw. U bħal ma ħatisima, wissa, daw iż-żewġ episodji. Għanna storja, dawn huma għax inti saqsejtni
l-imlisbaħ jew l-iktar ħadd pjaċir tagħmel. Daw it-tnej kienu żewġ episodji li vera ħadd pjaċir nagħmel. Mhux ħanajt l-istorja, ovvjament joħroġ Ma il-podcast. rridux naħxu l-buzz. Mhux hekk. Ma rridx nkun spoil sports. Eżatt. Imma l-istorja li ħadd isimgħu ħatkun part 1 u part 2 dik jaraħħa Mirko u xekax. Kif ħadd Għanna wieħed sija u nofs, part 1 u part 2. Daw 99% ħaj jisplodu bil-views. Għax tantu huma stejjer interessanti. U ma nafx issa forsi jekk drajtu xiena. Ma di tabu, di ma nafx jien ma nistax nifhimkom guys. Mela fil-privat tiġu tkellmuni u dan u hekk. U mbagħad nintaqgħu x'imkien. But jgħidu għadak miġnun at the end of the day u mbagħad tiġu tibgħatu lili. Dika hija xi ħaġa li ma nistax nifhem. It-tabu huwa it-tabu qed iżommna milli nimxu l-qudiem. Aħna li din nagħmlu din nkissru dik l-istigma u dak it-tabu li dejjem kien hawn. Ġifieri jekk tiduraw l-episodes, tiġu tidru hawnhekk mhux daħat ma ħajkolkom ta' Jien sajn tafx dejjem ngħid hawnhekk. Jiġu jkellmuk l-ewwel wieħed. Jiġu jkellmuk. Jessara nar il-ġimgħa. Kemm ħanisma' stejjer. Bagalja nieħu miegħi stejjer. Kull jum tiġu tgħidu li xi storja u nieħu baż nismagħhom. Sarħu raskom, Hemmhekk tidu prodotti minn daw. Ejjew rrakkuntawhom. L-arloġġ 48% qiegħed battery, sal-bieraħ flaxija kien 100%. Ir-raġuni hija in-notifications kważi spiċċajt. Ħanit fin-notifications ta' Messenger u ta' WhatsApp għax ġurnata u jien kien kun xogħol, ma kunx narhom il-messaġġi. Jien ġieli ta' mort id-dar u nsib 12 ċett u ġieli video su ritratti. Le xi ħaġa sabiħa tal-ostja. Għandi video għadu ma ħareġ irċevejtu l-bieraħ. Nista' nsemmi ħax minnu ħabib tagħna jkun is-CA5 DMG, Alex, id-DJ. Ejja. Nsemmi Alex. Għadandu l-birthday u ngħidulu happy birthday now Alex. Happy birthday, siebi. Dedika għalik di. Cheers. Bat li video l-bieraħ u batu li kombinazzjoni konti għad fuq il-bejt bit-teleskop dak il-ħin u għalli issa. Ek għalli issa. Għalli fuq għandikun ħazzabbara għalli qas jinċert. Jena tlu ġara. Għalli ħana batlek video, dak il-ħin ma badix jitħol għax kien video naqatwil. Ma bat ma tarajtu, interessanti l-lejla ntellaw fil-fat. Ħazzabbara għana ħagġibdu. Mandiġ ma rajċ id-dettalji kolla, saj. Il-video rajtu fuq il-mobile, ovvjament. Ma batu li email xina dejjem, di oħra. Meta tibatunna videos u ritratti, specialment meta nkunu ħantellawhom fuq YouTube ta' Kuntatt UFO Malta. Orrajt tajjeb li tibatuhom Messenger jew WhatsApp jew whatever, imma xi ħaġa li n-nies ma jafux hija li dawn il-platforms jikkompressawhom. Allora inti jekk ikun video ta' 10 megabytes dak jaf jiġi ċuċata, jaf jiġi 4 megabytes jew anki inqas, għax il-compression iġibu kważi fix-xejn ħanajtek u d-dettalji ma jħorġux. Għadajem najdilkom jien, ibatu email, ibatu għom with transfer link, jew with transfer, jew big files, għandikun hemm xi website jisima big files. Bija sirt nabat, għax flok 2 gig xi 5 gig. L-email tana ta' Kuntatt UFO Malta u Kuntatt UFO Malta kelma waħda @gmail.com u batunna link, batunna d-dettalji kollha. Din iġbaw najdu ħin, fejn, jekk jista' jkun anke tidħlu naqra Google Maps u tibatunna l-location, per eżempju, Alex il-bieraħ, bat li l-point eżatta fejrom. Astja. Ejwa, Alex mallem fuq daw l-affarijiet issa. Fimt? Jaf xandu jagħmel. Tal-ġennek. Alex, ara kemm ilu jiġi issa Alex ma' CA5, jaf kif naħdmu aħna. ħaġa oħra gaj, Sara, jekk tabatu dirett il-kid dal-affarijiet xina mbagħad ġili vera kit jabatu lilhom lejn. Mbagħad joqgħod jibgħatuhom lejli. Ġifieri kit jiġborhom mal-ewwel. Fejn jidħol UFOs. No gost, ġifieri tibgħatu li. Għax aħna Kuntatt UFO Malta niffukaw biss fuq ufoloġija. Ovvjament fil-podcast ta' Sajan nitkellmu fuq kollox. Ikun hemm sightings alright ibgħatuhom li, imma jekk ikolkom il-video ibgħatuhom mal-ewwel il-kit, ġifieri alright is-sighting jekk ma ħammerna xilkom xtiħdu video u hekk ibgħatuli u niddiskutu s-sighting xrajtu u ma rajtux u hekk mhix problema. Anzi nieħu gost ħafna. Imma hekk ikolkom video u ritratti u hekk qabdu batuhom mal-ewwel il-kit għax
Kito għawan fotografu u expert f'dal affarijiet. U jena, nistanilek dak la UFO, ma nkunx naf jekkux UFO. Ġifiri Kiti Laqqas jinsajja, nax to be fair. Emminti għandek iktar xarpa jgħal dal affarijiet. Mux per eżempju, case in point, naf li konna ħan id-diskutuħ. Dan il-video, s-sana batu l-ek mirku għal dak li t-lekpal ta' Star Wars jien. Eżat, dak il-video ta' Triangle UFO, għaw minna t-sejjaħlu TR3B, għaw minna t-sejjaħlu l-Aurora. Dawnu ma koll esmijiet, illi il-conspiracy theorist ta' għom Triangle UFOs. Sawa, ġi da fil-verità mem lebda prova li jeżistu. U għaxaw minn jgħajlek dak huma man-made, u dak huma hekk, u dak huma hekk. Imma. Inna nisimaw bijom. Imma. Da, I stand to be corrected. Naħseb l-ewwel ma smajna dak li kien għalli li kien Mux tal-Belgium? Le, mux ta' Dr. Greer. Li għarrajt li Belgium Wave. Il-Belgium Wave ma dak iżmin ma kienux sejħulhom TR3B. Le, TR3B minn ta' Dr. Greer minn meta kien ħareġ tal-Witness Protection. Jew x'kien jismu dak. Da ħan itkellmu naqa' fuq dak il-video. Dak stram. Bażikament issa ħantellaw. Jekk mhux AI, fucking. Mhuwiex AI. Ħanajlek, jiena dak il-video qbattu, issa ovvjament ħanarġa' ngħidilkom. Jiena qbattu screen grab minn fuq YouTube. Issa, lija sinjal tajjeb sa ċertu punt, ħanajdilkom għalfej. Jien m'għandix aċċess għal high resolution video, sewwa, provajt nażel l-iktar video ċar li kien hemm u ħadd screen grab tiegħu. X'għamilt kissirtu frame by frame. Issa. Meta ddejtu minn ġo AI Analyzer, l-AI għalli l-mhuwiex AI. Imma jiena xorta ma noqgħodx fuq l-AI Analyzer, kissirtu frame by frame. U aħna fil-fotografija meta inti tagħmel jgħidu la superimposition għall-antiki minn jifhimha, jiġifieri, immaġinaw. Qed taraw dix-xena u mawx dan dal-iskalla hawnhekk fuq il-mejda. U jiena bil-post, bl-editing, bil-Photoshop għal min jifhem, poġġejtilkom dil-istampa ġibta minn fuq l-internet. Mela x'ġara. Dar retratt inġibet dik il-kamera. Sawa, focal length, aperture, shutter speed, għandha l-EXIF data tagħha. Kull kamera għandha fingerprint. Jgħidulu s-sidecar, l-EXIF data. Issa, kull kamera għandha x-shape tal-pixels tagħha. Sawa, u s-size tal-pixels tagħha li huwa resolution u DPI. Invarjaw ġifieri. Ejja. Kull kamera għandha l-fingerprint tagħha. Kull kamera. Jekk inti qed tikkompara bħal tiegħi Nikon D810, ma Nikon D810 ħadd kull l-istess. Imma jekk jiena ġbittu at 50 focal length u ritratti ħorġ bittu at 70, il-pixelation ħajkun differenti. Issa, x'ġara? Jekk jiena naqbad stampa minn fuq l-internet li nġibdet Canon. Għada l-mak. U r-rawtjajtu, il-kelma ngħidu l-rawtjajtu, bil-Photoshop, għajna poġġejtu għaw, għamilt Claudel, għax jina kapaċi bil-Photoshop, u ħafna minnu kapaċi bil-Photoshop, u poġġejtu għaw fil-mejda. ħatmu ħajinduna nitħaq bikom. Dan poġġju l għaw fil-mejda, u għast indunaw. Jina neħħejt muntanji, fil-fla neħħejta miljon darba, mir-ritratti tiegħi. Ġifieri, nis neħħejt. Venezia, ikun hemm nies iktar milli ikun hemm żibel u nemel. Ma tarax persona waħda fir-ritratti tiegħi ta' Venezia. One raġuni hija long exposure u tu ejja x'inneħħihom bil-Photoshop. Ġifieri il-Photoshop min jaf jużah ma rridx ngħidlu infinit imma għandu potenzjal kbir. Imma meta tidħol at pixel level, pixels ġas biex kunu tafu jkunu qishom biex ħawat nidħol fit-teknika, għashom kaxxi żgħar ħdej xurxin li jiffurmaw ir-ritratt. Mela immaġina dan il-mak ġbittu b'Canon u din ix-xena tiegħi u ta' Sajan u l-mejda ġbidnija b'Nikon. Din ix-xena ġbidnija 50 focal length, 50 mm u dan ġibet jinnna 200 mm. U da poġġejtu għaw. Meta tidħol pixel level, inti ħad induna l-size tal-pixels bejda u da hija differenti. Issa, għaliex semmejtilkom jiena m'għandix l-aċċess għal high resolution video ta' dak ħansejħulu TR3B, ħalli ma noqgħodx ngħid kull darba l-istess kelma. Il-fatt li jiena kelli low resolution footage ħatejni iktar tgħidli għala.
Għax iktar ma jkun low resolution, ma jridx ikun ħafna raw low resolution, iktar ma jkun low resolution, Joħorġu l-pixels? il-pixels joħarġu iktar. Astja? Ġinti jibda jagħmellek artifacts jgħidulhom il-kelma, u tibda tara madwar l-oġġett. Halo effect. Għadak jurik, għan il-pixelation. Il-halo effect. Għek ikun qed joħolqu l-UFO. Għaka storja oħra mbagħad. Me ħanajdu. Ġieli smajta di? Ejja, mela, jagħmel dik il- U darba batlek ritrat. Samirax. Għet li leda foto edit. U minnu? ħanajlek sajan, jina foto edit narfu mill-ewwel. Minnu? Ġifieri, jgħataw Malta reġgħu, għet ġibulok, għalli God is coming. Ħanajlek sajan, foto edit tarfu mill-ewwel. Daka ma kienx foto edit. Daka kien miġbut minn wara windscreen ta' karozza. Xiex? Kien miġbut minn wara windscreen ta' karozza. Ta' dar. Jew ta' dar, orrejt. Ma tara minn wara ħġieġa. Maħġiġa. Mela, naqbad dik il-bozza jien. Dik il-bozza nitfaxħa warajja. Jew għal inqasawnek U tiġi pixelated hekk palma kienet da. U jien għandi l-mera, le. U jien għandi ħġieġa qoddimi. Dik ħatamil rifless, ħatamil rifless fis-sema, fis-sħab. Ma tiġi pixelated, għax dik pixelated. Le, ma tiġix pixelated. Tini ċans. Ma tiġix pixelated, ħatiġi projected. Projected image. Iġviri dak id-dawl ħajjiġi ir-rifless tagħha fis-sema. Inti kontet li l-pixels għedin l-istess. Mela allura foto edit, jakkatlek hekk. Insejtu għax ilu. Insejtu. Ma jekk kienu hekk jakkatlek hekk, mela l-pixels mhumiex l-istess. Mela dak huwa. Eża, jekk ma jakkatlek hekk, allura dak huwa photo manipulation, jiġifieri inti qbad dar ritratt fuq dar ritratt poġġejtu fuq xulxin. Dik. U miġbut. U vera fakin jider ħallam. Imma miġbut, ħanajlek sajan. Jekk inti ġbittu bl-istess mobile, jirġiġ ritratti, imma wieħed minnhom kundizzjonijiet differenti, ħajstona. Il-pixelation ħad tkun differenti. Jekk zoom jgħid, mela l-pixels kibru. Sawa, id-DPI naqset id-dots per inch. Mela inti x'ħajamel, meta inti ħad titfa' ritratt fuq ritratt. Automatically, il-ritratt il-dak Mux ħejġi għabel. Issa, meta analizzaj dak il-video jien ta' TR3B, ħansajħulu TR3B. Mela ħanibdew mill-ewwel waħda, l-pixels jaqblu. Halo m'għandux madwaru. Fil-punt meta jiflexja, ħanajt xi ħaġa oħra fuq il-flashes, fil-punt meta jiflexja, fid-dawra tiegħu tal-wing, ħansejħala wing, taraħ il-wraparound id-dawl. Ġifieri qed idur moġġett tridimensjonali, mhux 2D, karta ċatta. Ftemna? Ejwa, lekka, jina, ma diblejat tista' toħloqa. Le, l-AI mhux daqshekk kapaċi. Fil-fatt ktibt jien għamilt analiżi sħiħa fuqha, rranġajta biċ-ChatGPT, ovvjament, imma għamilt analiżi sħiħa. Ġifieri kollox. Mod ta' kif tagħmel riproduzzjoni. Hemm mod sajjan, imma li tagħmlu eżatt hekk bħal dak li hemmx mod. Dak l-oġġett huwa oġġett ta' vera. Imma tuni ċans ħanajda. Oġġett ta' vera li kien suspended jew kienet itir. U qed ngħid suspended għax daċa ta' kien hemm biċċa xlief. Imma l-oġġett kien kbir, u ħanajlek għalfejn. Meta beda jiflexja ġo s-sema, ġo l-sħab. Flexjatura ta' drone daqshekk, ta' modell daqshekk, daqs dil-mejda, daqs dil-kamra. Ma ħsibx il-ħajx għal-isħab, bl-intensità li xaqalhom dak il-video, sewa, issa, kien hemm xi ħadd il-bieraħ qalli. Meta beda jiflex jesfel, bdew jixħalu sħab ta' fuq. Jekk nurikom dal-mak, għandu widna. Inti din-naħa bisset tara, knorek hekk ħatara l-widna. Aħna naħa waħda bisset naraw. Ta' dat TR3B, forsi għandu pareċ, ħana jgħidulhom dwal, jew bozzot, sħamu, mhux bozzot, dwal. Innaħa l-oħra wkoll. Allura, meta beda jiflexja, beda jagħmel projections fi sħab. Issa, l-iktar ħaġa li tinduna l-oġġett huwa mpoġġi fil-movimenti tiegħu. Jekk taraw il-video tibda taraħ swat jiflowdja. Snin fuq dan il-kuxin, sejjerek. Sawa? Mux ibossu. Il-moviment huwa fluidu. U vera, eżatt qiegħed, dak il-ħin inti tibda tara dak li jissejħu l-artifacts,
Meta joħarġu daw il-pixels li mhumiex. Bravo, dawk huma. Astja. Issa, Imma tittiżżomja biex tarom, jew m'hemmx għalfejn. Zomja sajan tittellarġa l-ewwel net jiena l-ewwel ħaġa li għamilt. Bdejt naqtaw ritratti, ovvjament. M'għandix għalfejn noqgħod naraħ video, bdejt naqtaw ritratti. Kejja l-pixels u bdejt ninnota isma' daw jaqblu. Halo m'hemmx. Artifacts m'hemmx. Għamilt serja ta' checks ġifieri. Id-dawl u shadows. Id-dawl u shadow, il-highlights u shadows jaqblu. Bdew jaqblu, ġuri meta tislow jaħ il-video u tara fejn jixal, tara n-naħa l-oħra tixal b'intensità differenti. Tara d-dellijiet, anki sħab, tara d-dawl kif jaħbat fuq l-isħaba, taraħ li huwa realistiku, minix qed ngħid li huwa UFO as in extraterrestrial u ktibta di. Ġifi taħseb li man-made? Jista' jkun man-made, jista' jkun vera tjar tribi għax jien qed ngħid. Għanilek kemm bla sens mendi tal-man-made. U għajdek għallak ma taqbilx miegħi jew le. Mela inti għandek ma nafx jekk rajtux dak il-whistleblower ġdid li ħareġ jitkellem li kien jataw fl-Arizona meta rar Phoenix Light. Mela u qal li huma kienu they were as surprised as we were. Mela daw kienu sorpriżi li raw il-UFO. Jiġifieri what's the point li huwa xi ħaġa Amerikana mhijiex għax daw kienu libsin differenti bla insinja xejn. M'għandux jaqsam sajan, ħanajlek. Inti ftakar ħaġa li meta jkunu proġetti segreti bħal daw, a handful of people ikunu jafu bih il-verità. U ngħidlek li l-handful of people ma jkunux jafu kollox. Huma dejjem jaħdmu bin-need to know. Ġieli smajni għaddi need to know. Mek inti qed taħdem nafu l-istorja ta' Bob Lazar. Bob Lazar ma qalulux kollox. Jekk dejjem l-istorja ta' Bob Lazar hija vera. Għax jekk tiftakar xi George Knapp jgħid li kol xi 10 min nies li jafu kollox. Hija handful, dejjem handful jgħid. Però hemm persuna waħda li dejjem jgħidu li jafu li jsejħulu d-Dehemer. Sien għandi teorija ta' minnu Dehemer. Ma lissa ma rridx ngħid xejn għax laqam ta' xi ħadd li kien kbir fl-armata fi żmien George Bush. Dak xi ismu għari. Kienu jsejħulu Dehemer. Issa dak isejħulu Dehemer ukoll. U tagħmel naqa' sens li Dehemer huwa dan li qed nirreferi għalih. Ma fi żmien Bush kien Mike Pence ukoll. Ejwa, rajt, imma dana kien ma nistax ngħid ċertu affarijiet għax ovvjament Max naqannik, għanajtek, max naqannik. Għax dija teorija tijaj bis. Nispekulaw għadi, teorija tijaj bis. Nord nispekulaw għadi. Issa. Kiku mela. Daw il-handful of people sajan, ma jkunux jafu kollox. Dejjem jaħdmu bin-need to know. Iġifieri, jekk inti qed tara dan il-UFO, u inti il-President tal-Amerika jinbidel kull 4 jew 8 snin. Mhux ħajtuħ full disclosure. Naqas biss ikun jaf xi żoppet jiġri. Jiena ngħidlek li jkun jaf. Jiena ngħidlek li kollha jkunu jafu xi ħaġa. Imma mhux to the extent. Imma mhux ikun jafu kollox. Sewwa. Carter kien qabad jikbem x'in. Kien tafa rasu ġojdeħ. Boy Bush kien qallu dak Boy Bush kien xi żopp kien jisma'. Nsejt. Dak li waqa' Jeremy Corbell u Richard Dolan għandek fuq dak il-UFO li kien toj mbagħad. Per eżempju dik, kon ġejbija. Di ta' TR tribi dal-video, jien mhux qed ngħid li huwa extraterrestrial, jien qed ngħid li dak huwa oġġett vera. Oġġett li jew qed itir, jew huwa suspended. Suspended biex liefa, alla suspended biċċa tape. Imma dak l-oġġett qed itir. Issa, il-kobor tiegħu compared mal-sħab, jiena lija huwa kbir. L-oġġett. Ma kellux dempo. Le, dak triangle. Triangle perfetta. Tiftakartom Delon kien qalli dawk li jkollhom id-demp tagħna u dawk li m'għandhomx id-demp mhux tagħna. U hija anke tat-tiktak issa jgħidu li huma tagħna Roskol Tardek qal l-inqas u qal m'għandix dubju. U ħoloq polemika ma' Bryce Zej billi spiċċaw infirdu mill-podcast ukoll ġifieri għax da morix il-dan bli kien jaf. Ma insomma, issa li kont qed ngħid fuq il-video tat-TR tribija di. L-oġġett huwa reali. Ma nafx hekk extraterrestrial, dik mhux ħanajdilkom jien x'inhu, imma l-oġġett skont
l-analiżi li għamilt jien huwa vera, u mhux jien biss għamilt ta' l-analiżi, x'imbagħad fittixt. Hemm ħafna nies li qalu li għaddewh minn ċertu analiżi u jafu fiċ-ċert illi dak huwa oġġett reali. Issa hekk huwiex spy plane militari xi proġett segret. Jekk huwiex UFO as in alien origin. Jekk huwiex drone kbir enormi. Però l-oġġett huwa reali, il-video huwa reali. Tiftakar darba minnhom kont rejtkom video ta' 4 orbs biqfin fl-Afganistan u missila tolqot wieħed. Ejwa, niftakarha. Kemm li tilkom bih Dak tajjeb ħafna dak fil-Kongress li jmiss ħajk jitkellmu fuq. Di ħana nsemmija tal-Kongress li jmiss il-meeting illi ġej tal-Kongress ħajkun fil-19th of September. Uġi confirmed il-biraħ l-ewla. Vodri jara kemm ilu jiġri dak il-video. Mux fuq l-internet. Da ħafna video sajan. Allora taħseb li dak il-video tal-SR-71 bil-UFO għaddej minn warajħ. Tal-Concord, il-video tal-Concord. Ta' taħt il-Concord, u? Le, ma ġemp il-Concord. Ma ġemp. Dak il-video analizzajtu frame by frame u kol kontilu ta' Daka kien il-maiden voyage tal-Concord, meta tar l-ewwel darba. Tider orb, tiela minn taħt. Titla u tinżel, ġi tinsiex il-Concord għedin nitkellmu dak iż-żmien kien the fastest plane ever existed dak iż-żmien, ovvjament. Tal-passiġġieri. Tal-passiġġieri, mhux hekk mhux għax kien hemm SR-71. Kien hemm il-Jotu wkoll. Imma dan beda bl-speed li għaddej il-Concord, da beda mhux sempliċement miex il-qoddim mal-Concord, imma beda tiela u niżel. Tiela u niżel dormijaw. Immaġina xi speed kien għaddej. Issa, għaliex qed ngħidlek analizzajtu dak il-video. Di tidher din l-orb tiela. U minnhom sibuh dan il-video li qed ngħidilkom fuq YouTube. Jew forsi ma nafx hekk nibatux il-mirko u jkun jista' jtellaw ukoll. Tara ir-rifless tagħha fuq il-cockpit u fuq il-fuselage u fuq il-ħġieġ tal-Concord. Taraħ. Tara r-rifless tiegħu. Dak nitkellmu dak iż-żmien kienu bil-xtajlu bl-analog. Dak nitkellmu 80s, 90s, Concord xaqqas naf. Mela. 80s, 90s, u late 80s naħseb jien, il-maiden voyage tal-Concord. Da, ma kienx manipulation, ma kienx AI żgur, ma kienx Photoshop żgur. Dak il-video li tellet fuq kantattu fuq Malta tal-UFO jiġi duħħan. Issa, dak AI ma naħseb. Proset. Jien dak ovvjament ma analizzajtu xi rajtu interessanti batuli għatħantellaw. Jien għalija 99.9% dak u AI. Ma tant ma multajjeb illi jgħat 50-50 fuq u jekk u għalija jien għalija AI u koll, għalija AI. Ejja. Ma tantx jider li huwa daqshekk konvinċenti. Fakkartni fiħax kont insejtu dak il-video. Nixtieq xi darba xi ħadd jirranġa l-video li ħadd jiena Mirko. Possibli. Il-video li ħadd inti daqs naqra. U 4 pixels kollox dak. X'ħat ara f'4 pixels? L-oriġinali forsi. Listja. Orri. Inti ħanajlek sajan biex inti kollok. Għax dak fil-video jibda l-shape li jufu, ma nafx hekk. Inti għax rajtu bajnejk inti ftakar. Fil-video anki bajnejja jibda l-shape. Inti rajtu bajnejk jibda l-shape, u fil-video ma jidirx. U 4 pixels fejħat jibda l-shape. Ma tistax taraħ f'4 pixels. Għandi l-screenshots minn fuq l-oriġinali. Ma tantu zaħir. Ma tista tagħmel xejn. 4 pixels, ġifieri anke jekk tixxifti pixel. Mhux hekk. Inti ftakar ħaġa waħda li iktar ma jkun low resolution il-video. Compressed. Il-problema hija li inti m'għandekx resoluzzjoni, inti ma tistax taqta' lajn fejn tispiċċa l-pixel u fejn jispiċċa l-komplement. Ma pixel u għattorini hemmhekk 4 pixels kollox. Ġifieri dik hija diffiċli. Laqas jekk ikollok supercomputer li għandhom in-NASA, ma tista' tagħmel xejn. Da meta kien da beda jixel, mbagħad nbidel. Ma tista' tagħmel hemmhekk qed nara żlieġa jien bajda. Sadat kienet dubbiena, ħamiema, rixa. Tista' tagħmel xejn sa jambihom dak il-video su ritratti. Ara, inti ħanispjega xi ħaġa żgħira. Ħanispjega xi ħaġa żgħira l-nies forsi ma jafuhiex.
bid-digital photography. Inti m'intix tiġbed realtà, inti qed tiġbed data. Sewwa, ones and zeros qed tiġbed fuq is-sensor. Issa, meta s-sensor ma jaraf x'qed jara, x'ħajamel ħajbda jitfa' random pixels. Eżempju, kieku kelli xi ħadd taqqalla jiena fi femni dak iż-żmien xirrid nagħmel kienet mod ieħor l-istorja, imma dak il-ħin. Tiġi x'toqgħod tgħid dak il-ħin. B'mobile m'intix ħadd tiġbed U video. qasli kieku minn dak il-ħin domt biex klikkja moħħi. Jien dibis ħanajlek. Full moon. Bajnejk taraħ daqshekk. Ejwa. Iġbdu bil-mobile. Dotta. Dotta. Aħseb wara kemm ħadġib xi ħaġa li għaddejja bi-speed li tkun forsi l-bot. Ngħid sew Mirko. Mhux apparti minn hekk kif noqbod ngħidlek, ma tkunx preparat. Dik dejjem ho. Alla kieku tkun preparat storja oħra. Issa reċenti kelli persuna qasna fek batli jew kellimna face to face. Għalli rajt, għalli xi ħaġa għalli vera stramba. Kif kienet? Għalli rajt xi ħaġa għalli vera stramba, għalli dawl, għalli jiena li għalli mhuwiex kif ngħidu aħna konvenzjonali. Għalli l-mobile, għalli dak il-ħin, għalli isni nsejtu. Li batli li wkoll. Nsejt minnu. Għalli batti il-mobile, għalli wara ftit, għalli u ġbid biċċa video, sarajlu l-video xorta tajjeb, ma ġibet ftit sekondi. Ftit sekondi. Binti ma ta' tinħasad ta' roġġett. Fimt, jena niftakar. Meta għadda Ma nafx x-aeroplan ma dak, Ma nafx. ma nistax. Inti tiftakar meta għadda Dragon X minn fuq Malta u kien amfurur kbir, domna xi 3 ijiem mhux ġimgħa. U ġeral tal-Covid tiftakar boqqajjajt salada wara li ħarġet il-Dragon X boqqajjajt. Daw jibbatu li dak, l-istess Dragon X għadda minn fuq sqallija. Sqallija baqgħu għamlu xar sħiħ, baqgħu jgħidu li UFO. Ejwa. Għat jgħidulhom li huwa Dragon X u sqallija baqgħu jgħidu li kien UFO. U bdew jibbatu l-ewwel eżandu hekk. Issa, ħamajlek l-esperjenza tiegħu dak kont qiegħed barbecue fuq il-bejt. Bil-mobile fidi. Qed naraħ. Inħares liħ. Inlaqlaq. Qed nipprova ngħid il-mara u t-tifla biex iħarsu fuq. Bil-mobile fidi u wara ftit għadd il-lostja l-mobile. U bdejt niġbed. Faġġbiet għandi video. Imma li kieku dam 4-5 sekondi konni tilfu. X'għamilt 5 sekondi bħal miftuħ. Għax dak il-ħin ovvjament. Aħseb wara tagħmel xi 3 minuti tħares lejhek u tgħid, il-mobile. Imma 3 minuti fi 3 minuti tiġik f'moħħok tajt naqbad il-mobile. Ma ftit sekondi 10 sekondi li xorta huma ħafna. Meta taraħ fil-viċin ħafna differenti. Ġejjin għan-nies nifhimhom meta jgħidu. L-ewwel wieħed rajtu fil-viċin ma rajtux dasek bil-bot inti. Le, wieħed ġiex minuti damet is-sighting. Allura f'ġiex minuti ma qbadx il-mobile. Ma kien mobiles kienu 1997, no. Ejwa, ma. Kellniex kameras. Ma kellix kameras. 97. Ġabaj binokja kellin. Ma xorta kont tħares lejhek tasar rasek. Hekk għamilt ibżax. Pnotizzani, Ejja, mhux diki. X'inti jisek. Imma għallum il-ġurnata, u llum il-ġurnata kulħadd bil-mobiles u llum ħirġin. Illum kombinazzjoni għax imħajjar biex nixxi l-iPhone 17. 48 megapixels. ġerba tiegħi oħra dan. Għad irridu naraw videos ta' UFOs, u ritratti ta' UFOs. Tal-ġen. Qabel ma kontx inħares l-isfel. Issa kondizzjonajt ruħi inħares il-fuq. Sawa. Issa kondizzjonajt ruħi wkoll. Li kif nara xi ħaġa mis-sema miexa tupp il-mobile. Fimt ġifieri issa rajt u naħseb xorta m'iniex preparat biżejjed. Jiena nkun bit-teleskop, taf li noqgħod nilab bit-teleskop ma nifhimx minn xi dak ta' imma għandi teleskop hekk u noqgħod nilab naqabih ngħidlek u pjaċir. Nitla' fuq il-bejt. Ġieli meta nara oġġett għaddej ġalment tkun satellita, xorta naqbad niġbed il-video, u mbagħad ngħid orajt satellita, mela nista' nieqaf. Ma marriċ nitla' fiċ-ċans forsi tagħmel li xi 90 degrees turn, illa ngħid xi tlift. Fimt? Tassew għandek raġun, jien ma nagħmilix dik. Le nagħmilha, nibqa' niġbed fattu għandi balla videos hekk, satelliti li jidru kbar jew xi flexjatura kbira. Fimt? Ġifieri. Mela, għamil dak ir-rukkell. Ir-rukkell. Tal-Atlas. Ta' trijaj Atlas. Ejwa, nħeġġeġkom taraw ħanibdew nagħmlu naqa' minn daw ir-rukkelli. Ra nies. Ejwa. Kien interessanti, informattiv. Provajt namlu konċis. Kemm jista' jkun fi 3 minuti. Serħilu għandu kun ħadli xi 5 minn ix-ċert. Fil-fatt ma ġiex ril.
Għalek mux għet nsejħu l-om reels, issa xina. Rukkellu. Trail, rukkel. Għan nsejħu l-om short clips. Għax jien ovvjament jien minix bħal Mirko, jien ma nifimx fuq videografija u hekk ma tantx nifhem. Imma ħanibdew nagħmlu sensiela kemm jiena u kemm Sajan ġifieri. Jien ħanibda nagħmluhom fuq l-UFOs minħabba kuntat UFO Malta. U forsi kultant nagħmel xi ħaġa paranormal u hekk ħajtek fill in the blanks. Għax jiena nħu pjaċir taf kif jien. U ħanibdew nagħmlu daw it-tip ta' short clips insomma. L-ewwel wieħed tkellim fuq Triaj Atlas. Ir-raġuni kienet mhux għax nemmen il-Triaj Atlas huwa xi alien probe kif qed isejħulu u anki Avilov qed isejjaħlu alien probe jista' jkun possibilment alien probe. Imma rid nikkaverjah għax in-nies qed jitolbuna ħafna informazzjoni fuq. Issa. Żomna. Inti x'taħseb li huma? Ara. Nilabu Pepsi Max. Ara. Għal-baz. Meta tara circumstantial evidence, l-evidenza ċirkostanzjali kif tajda bil-Malti. Sawa? Tagħmel sens li vera jista' jkun an artificial object. Ġifieri ħanpoġġi idejja fuq qalbi. U ħanajt illi huwa tagħmel sens. L-ewwel nett ħanibdew. Għandu dawl fuq quddiem qed jipproġetta d-dawl fuq quddiem meta ġeneralment kometa jkollha d-dawl fuq wara. Fuq wara. Mhux bil-fors, imma li għax hemm L-ebda kometa qatt ma kellha dawl quddiem. kien hemm. Kometa b'dawl quddiem. Għax raj dak ta' Qed Anatoli. tipproġettaha, Ta' Anatoli, jew fuq ta' Anatoli rajni għadi. Minn fuq ta' Anatoli rajta. Nimmaġinaw li tkun fuq Aha. wara biex timxi ma dik ġost tkun id-direzzjoni ta' il-fej xemx. All right. Ġli tista' tkun qed titfa' it-tejl. All right. Għax Għax jiena fittix kemm fittix kollha jgħidu l-dawl. Ir-reminalija ta' Anatoli rajt jiena. Rosso? Reminalija tiegħu rajt. ċaġa tiegħu ejja. Minn ix-xert imma issa rajta riċenti, ma nafx tagħmel rajt. Insomma, trajectory li mexja biha, anke l-speed li mexja biha, Avilov qed jgħid li jista' jkun li huwa an artificial object. Il-fatt li dan ħajstaħba wara x-xemx meta jiġi qrib id-dinja tagħna, allura ħakkit l rasu li qisu qed jipprova jistaħba magħna għaw minna. Dik batet xi ħaġa lil-NASA u Luna. U Anna Paulina Luna. Bħabba dil-biċċi tax-xogħol tal-Atlas ukoll. Fil-fatt il-bieraħ xi ħadd qal. Ġifieri l-ewwel vera bdejt ngħid dan hekk, imma issa bis-serjetà nitkellmu ġifieri xi ħaġa hemm strabba. Xi ħadd qal il-bieraħ. Għax da tinsix, da mhux qed jitkellem Kejtellu jew Sejan Kassar, da jitkellem professur ta' Harvard ta' Avilov. Elett fil-Parlament Amerikan ukoll. Jekk inti għandek professur bħala Avilov qed jgħidlek dan il-kliem, tajla lo ħanemnu, mux bil-forsa. Avilov imma il-weight tijaw jien minix professur, għasjena tabib u minn xej. Taf xandu Avilov li jostja kollox flus. Mux kolla, follow the money kolla. U dan kollox flus. Kolla daw flus. Id-dinja fuq il-flus mibnija. Għandek bżonn il-flus biex tkompli anke biex titħallas. Ejwa, eżattament, imma għandek bżonn il-flus biex tkompli l-prodott tiegħek. Imma jisu li x'jagħmlu kollox jisu kollox fi flus. Isma' l-Gary Nolan jitkellem. X'jgħidlek? Jekk m'hemmx money involuta, m'hemmx flus involuti. Jien mhux ħan investiga da business qed imexxi da mhux għallak. Eżattament, ejwa. Tal-karità. Eżatt. Issa, ġifieri id-dinja fuq il-flus taħdem. Sewwa? Ġifieri jiena ma nqgħodx ngħid għax dak flus u mhux flus u mhux. All right. Hemm nies li jagħmlu għal flus biss. Jien taf kif nitkellem fuq Stephen Greer. Kollox flus. Rajt wieħed beda jitkellem fuq podcast fejn beda jgħid li l-ispejs li nefqu biex marru ġabru dak il-ħadid ma jirrifletti xejn. Żgull li biex ġabru elba l-żom borbier, żom ċomp ta' skartoċċa u l-forti. Jitkellem tal-imlieved. Imma insomma, anyway. Għax għal dawk il-miljoni kollha konna naqlaw kollu mhux hekk. tal-xismu tal-baħar. Mhux hekk. Imma, il-bieraħ kien hemm aħbar u ma nafx hekk mhux ikkonfermata illi il-Gvern Amerikan qed jipprepara xi ħaġa għalli jista' jkun minħabba dil-event
tal-Triaj Atlas. Iwa, dik tal-unaw. Dik. Għax batet l-naza xie erġin xi ħaġa biex tkun taf x'inhu jiġi. Eżatt, issa, jiena naħseb illi la jibdew ħokku rashom dawk in-nies. Nibda nħokk rasi jien. Dak ku jiena tal-bomb disposal unit. Rajt hemm bomba. U tarani niġri, itlaq iġri, għax tajt ħad esplodi. Jien meta jaqbad jiġri dak niġri jien, għax ngħid mela vera tisplodi. Jekk jibda jħokk rasu dak, nibda nħokk rasi jien. Però naħseb illi sissa jiena aktar qed naraħ oġġett naturali. Sissa. Jiena qed naħseb. Jiena naħseb ukoll tal-li Ħanajlek kieku dan huwa teknoloġija avvanzata U ġawsal. u li kapaċi jitrevelja to the speed of light. Alright? Kieku għalla jgħat fid-dinja tagħna tiġa. Wasal. Mhux ħajqgħod jitrevelja u inti taħseb li daw ħajqogħdu jitreveljaw. Sakkemm żonna. Jien ngħidlek li daw qas jitreveljaw dan jagħmlu letteralment teleportation. Sakkemm mhux ħaġa primittiva. Primittivo. Dik 99% dik fucking biċċa ġebla. Forsi ħadd nitkellem primittiva. Primittiva. 5.6 kilometers kull ma fiha. Iwa, imma naħsbu li kienet xi ħaġa forsi l-bniedem bħalma jista' jagħmel il-bniedem sa 200 sena oħra, 300 sena oħra. Forsi jedin 300 sena avvanzati iktar minna. Da tinsix. Ma nafx. Dan kollu ġej wara li kellna da teleskop il-James Webb u Il-Hubble teleskop ħadlu ritratt. u qabel u x'ismu hawn. U kif qabżet. James Webb ma jistax jieħu ritratt ta' Triaj Atlas għax qiegħed viċin wis. Ma nafx kif inhi rajt imma qiegħed viċin wis għalih. Ġifieri da immaġina inti qed tipprova tiġbed xi ħaġa li qiegħda mal-art u qed għandek 600 mm. Mhux ħadd iffoka għalihha. Mhux ħadd iffoka. Fimt pereżempju b'7200 tiġbidha. Fimt xi ħaġa jekk għandu tkun focal length. Ejja ngħidu li Arab daw il-teleskops il-ġodda li għandna. Sawa. Daw minn issa bdew ħirġin daw l-affarijiet, qabel ma konniex ninkwitaw daqshekk fuqhom. Jiġifieri. Dejjem kienu jinkwataw fil-verità. Imma qatt ma kellna daqshekk close. Dan huwa t-tielet oġġett interstellari. Bħal daw ħan naraw iżjed u xek. Min jaf, min profeta. Bil-fors. Baba Vanga qalet li fit-2025 waqt loba sports insejġ kienet ekkux rugby, ekkux baseball xi ħaġa Amerikana imma. Kienet qalet Baba Vanga li fit-2025 ħajkun alien invasion. Issa meta inti tibda tara għalhekk għattilkom il-provi ċirkostanzjali, tibda taqqat 1 + 1 + 1 + 1. Inti awtomatikament tibda tħok rasek. X'ħan għamlu kif? U li di biċċa ġebla jennajlek, di tibqa sejra u da sek. Palma għamlet u. U palma għamlet ta' qabel għanżejċ kien Madonna kien jismu. L-ostjax problema għalla għal-bara. Problema ta' l-ostja kieku. Ta' kif għat iġildilom? U xtiġildilom? Xtiġildilom? Il-ġili rajtu dak il-film Captive State? Captive State, ejja. Tajja dak il-film. Jien naħseb xi ħaġa nispiċċaw kieku. Bħal ta' Captive State. Rajtu għin? Jien dak biex nemmen sajan. Jien zombie apocalypse nemmen. Mux il-bot. Nemmen bija. Mux il-bot. Għanejlek, id-dal-axħar t-nej xok jajtoni. Inti fuq il-zombie apocalypse issa u liħor fuq il-Bigfoot. Għalek ta' miex għalek ek. Tfottijiex di, għax da ħatkun mistoqsija tajba di. Rajna, saqsona ħafna fuq Bashar u fuq Dolores Cannon. Guys, jena Dolores Cannon ma segwijiex. Ġiviri, Bashar segwej ftit. Ara, Dolores Cannon għat ma segwejta, imma smajt ħafna. Imma l-istess kazet, men. L-istess kazet. Dik il-problema. Issa. Nis saqsewna ħafna fuq Bashar. Saqsew lejle u saqsew lejle konke l-Merko batulu u koll. Għajdu l-kejt jitkellem xaħġa fuq Bashar. Issa. Iktar kien konvinċenti dak li għal mill-prediction tal-bullet ta' Trump għalla. Umma daw predictions mux dejjem sejri. ħanajlek profeti taf kemaw fid-dinja u kullħat jgħid xi waħda ħatolqot. Xi waħda ħatolqot.
Mela. Min jiktibhom bħal dak ta' Titanic. Ħanajlek il-profezija kif huma. Ħanajlek il-profezija kif huma. Mhux jien m'iniex profeta, imma labta ta' profeta. Mela xi 3-4 ilu Schumann Resonance. Tant kienet qawwija, tant tela tippikjat lil wieħed ix-xogħol tiegħi, Stephen, ħabib tiegħi ħafna, kollega tiegħi. Għatlu issa nibdew naraw parti ta' videos ta' dniefel stranded fuq il-beaches, xi xtajdilhom hawn baleni, u ħut jaqbes minn ġol ilma. Il-bieraħ tteg jgħidu, għatlu għara x'għatlek. Tellaw video ta' xabaħut tela fuq l-art. Issa jaf m'għandix taqsam, imma kieku jiena rrid nilaba tal-profeta. Da, sieħbi kien illa da kejt kemm jaqta, na profeta. Irnexxi li naqta waħda jien, mhux għax jiena profeta, għax fetti li ngħidlu hekk, għax naħseb illi vera kien ħajġri u ġrat. Għax jiena tlotlu anke jgħidu għasafar, jibdew jaqgħu mis-sema ġieli rajni għadi biex huma resonanz. Fim meta l-frekwenza tad-dinja, l-heartbeat tad-dinja tippikja solar flares u hekk. Daw jitilfu ħan nitkellem bil-Malti GPS tagħhom. GPS tagħhom hawn. Mhix ħadd ikollu xi ħaġa f'qalbon tkun biex jismu. Ejja, mela, mhux hekk hawn il-peacemakers u daqskemm hawn mobiles, kollox jiġi affettwat minnha. Issa, ħan nitkellem xi ħaġa fuq Bashar. Mela jiena Bashar ma nsegwihx għax mela, ma nsegwihx għax jiena segwaċ tiegħu biex nagħmlu ċara. Il-Bashar insegwih minn l-entità kurjus biex nara biex il-lostja ħireġ. U jien insegwih bli tabatuli intom. Issa, il-messaġġ ta' Bashar huwa bellezza tal-ġinn. Għaz jista' jkun isbaħ minn hekk. Ma l-istess każetta. U l-istess każetta Dolores Cannon. Issa, jekk tisma' l-Dolores Cannon tal-ġinn il-messaġġ tagħha. Kieku kulħadd jgħix fuq it-talim li tallemi u Bashar kieku utopja. Uplifting u utopja. Imma. Issa fil-każ nibatlek il-link hemm dokumentarju, mhux dokumentarju, sorry, hemm intervista ta' xi siegħa u nofs ta' Bashar. Bashar, ħanibdew minn hawn, Bashar minnu. Mela dan hemm persuna jismu Daryl Anka. U il-persuna u propja jaħdem bħala jagħmel daw xtajdilhom il-escape rooms. U dak kien interessa darba minnhom marxitok għax kien jinteressa rħu ħafna fil-paranormal, kellu xi żewġ sightings kienu ħanajtek up close and personal kemm ħabeba tiegħu fil-karozza u raju fo triangle kombinazzjoni patti artribi li bdejna nsemmu l-ewwel u l-għada raġaraħ l-istess oġġett jgħidu. U da, peress li kien interessat bħalna ġifieri fil-paranormal u l-ufoloġija mar xi gathering ta' channelers. So, workshop ta' channelers. Biex inti ssir channeler. Channeler tfisser li inti qed tiċċannelja entitajiet minn ximkien u lilek qed jużawk bħala isek puppet. Jitkellmu minn ġo fik. Ma da tagħmlu t-testijiet. Tieni ċans. Għax ġejbija. U dan, Bashar, l-istorja vera ta' Bashar, ejja, li meta mar dan il-workshop, minn beda jagħmel il-workshop, ippikja lilu, għallu inti, għallu għaw entità titkellmek. Hekk kienet l-istorja. U da beda jiċċenilja mara. Beda jiċċenilja mara fil-bidu. Għalix semmejt da dokumentarju li ħantikom il-link tiegħu. Għaxu di ma jsemmi kien il-mara. Bashar fil-bidu beda jiċċenilja mara. Mhux il-Bashar, għax Bashar huwa isem. Għaxu jgħid li daw l-aliens jgħidulhom li trid m'għandhomx ismijiet. Aħna għandna l-ismijiet imma biex to relate. Aħna dan ngħidulhom hekk, tistax tgħidlu oġġett, x'kollox huwa oġġett, tiħlejbil. U semmih Bashar issa hu ma jafx jitkellem la bl-Arbi bl-ebda lingwa, Bashar ħlif bil-lingwa tiegħu. Skopra wara ċertu żmien il-kelma Bashar u tagħmel sens bassar bil-Malti huwa messaġġier jew profeta. Sewwa? Issa, da biżmien qabad jiċċenilja l da Bashar.
Fil-bidu kien jagħmel ċertu mossi bħal u taraħ nifsijiet Ej. u jwerzaq u jitawweċ. Ejju, U jena kon ngħid allura kif illum m'għadux jagħmilhom dawn l-affarijiet. dik waħda minna. F'dan l-intervista jispjega, ma naħseb li spjegaħħa għax ħafna nissaqsew l-istess mistoqsija li saqsejt jien. Jina li kellek il-Liver King u naħseb li dan u. Hemm dokumentarju fuq il-Liver King fuq Netflix bħalissa, għandna ma ngħidux. Sparaziju. Issa, da Bashar f'dan l-intervista jgħid illi tgħallem by time dera ġismu biex meta jagħmel din il-connection ma' dan Bashar ma' din l-entità sewwa li ddiskrivih pinġieħ widnejh żgħar ħalqu żgħir rasu kbir għajnejh kbar ġilda pallida pinġieħ ġifieri. Kif qed tiċċenni li jaħwed taraħ? Dik oħra pereżempju ma nistax nifhimha. Għal kellu viżjoni tiegħu. Jena ma nafx, jena. Ma tantx. Imma, ġejbija dik li semmejt l-ewwel tat-testijiet. Eżattament, Dan għamlulu. Tida kif il-Madonna ħatkun taf. Ma smaħħa dik. La, ma ħagġa nejlu xkollu l-għalzetta taħlandi. ħajlek ħaġa. Namlu testijiet. Jena għak namlu testijiet ċandi fidi. Mux hekk. Fuq il-telefon. Mux hekk. Jekk vera medium, Jekk li inti vera naħx għandi fidi. Marħilu. Għax medium ma tafx kollox, medium qed tirċiev il-messaġġi, jekk min qed jgħidilha l-messaġġ ma jridx tagħha l-informazzjoni, mhux ħadajlek xejn. Medium mhix ħajdula hekk alla. Tafx kollox. Ovvjament. Issa, jiena dik ma it doesn't exclude. Fimt? Kulħadd jista' jkun medium, guys. L-integrità tagħha. Ma nafx jekk dak il-dokumentarju, kulħadd jista' jkun medium, ġust inti tittoħroġ. Twilidna medium saħna ta'. Eżattament. Aħna just insejna. Għax kollox bil-connected to quantum physics. Mhux hekk. Inti l-ewwel saqsejtni fuq testing. Il-Bashar għamlu tip ta' test. Tajli x'ismu dat test. Imma daj libsolu xi kappa ġo rasu, wires u mbarazz. U jibda jtella l-grafs u jibda jgħidlek. Meta jibda jiċċenilja u jidħol ġo gamma state jgħidula. Sewwa, il-gamma state tidħol fiha meta inti tkun qed tagħmel xi ħaġa il inti you're passionate. Madonna, x'kelma ħarġet. Passionate about. Tajli f'liema sens. Inti tpinġi. Aħna bil-Malti ngħidu skirt. Nisker impinġi. Tinduna li għaddew satej tlieta tpinġi? Le. L-istess jien meta nkun qiegħed fil-fotografija tiegħi, tripod qudiemi, kamera qudiemi, għandi suġġett qudiemi, jien dak il-ħin. Huwa. X'inhi klikja ma kienx n-nersaq l-ura jek nejt l-leba xamil. Kem l-estate? Le, għax nkun għat timpija mpinġija mawġa, l-ura inti biex taraħħa mbatt t-tot mawġ biex taraħ, erġib dam il-. Emmek inti moħħa kun għat jaħdem gamma state. Issa, daw sabu din dan minna dik il-pjata mux għalek għetlek ġitna għazina. Ej, għat ġitna mawġa. Dik għaskirti, għaskont nafx kontent. Tisker, xinti t-tuħu piċir tamela. Fimt jien niftakar meta kont żgħir kon nibni daw il-modelli. Daw għaw xtajdilhom il-vapuri, l-ajruplani. Nisker kont. Dik jekk tara minn isfel, tara 3D. Ej, għat li għorejt nir-ritratti tagħha. Għandek jgħedha tajtijek, għadna le għadni ma tajtilek, ma s-sanna għalija. Taxxadin għandi jena dal-garax. Issa, daw meta rawlu moħħu, kif jaqbad jiċċenilja moħħu il-parti fejn jibda juża jidħol f'din il-gamma state, tibda taraħ jaħmar. Tajjeb ngħid ukoll illi l-istess test illi jagħmlu lil Bashar għamluh fuq Chris Bledsoe, minn ma jafx minnu Chris Bledsoe semmejna kemm il-darba huwa dak il-persuna li. Jgħidu li hoax ukoll? Mhux hoax minn. Chris Bledsoe nemmnu jien. Huwa persuna li jiċċenilja dawn l-orbs, UFOs. U dik il-mara. Xi mara li Holy Lady jew xi sejħela. Dik il-mara, eżatt. Imma, dak Chris Bledsoe għamlulu l-istess test. U sabu li dak il-ħin meta jkun qed jimmedita, jaġu gamma state. U taraħ moħħu ġifieri tibda taraħ isu jkun hemm heat map. Tibda tara miexja. Inti rajtu 2000 League Under the Sea? Rajtu l-ktieb u kontat nizar da Jules Verne.
Dak mux l-istess waqt li kunet joħlom, jibda joħloq l-affarijiet. Dak kienu fimni da ma koll affarijiet mill-li qed naraw illum. Eżatt, jiġifieri. Simulation u ġek. Jiġifieri dak kien qed waqt il-ħolm kienet joħloqha fir-realtà. Mulux tafx qatt nara sajan u vera ħadd gost naraħ. Cartoons kienu jagħmluh fuq Italjan fl-antik. Jintafu l-dilettanta daw Mazinga u hekk. Rajt, il-mistero della Pietra Azzurra. U dak. Inti fakkartni xi sena u nafsilu. Dak jekk taraħ dak jgħalmek ħafna fuq il-teorija tal-Anunnaki u dal-affarijiet kif beda l-bniedem u dal-imbarazz kollu. Kont insejtu dak, inti fakkartni. Tajjeb dak il-kartons jekk taraħ speċjalment l-aħħar season. Kien hemm ahead of its time. Ahead of its time. Issa li kont qed ngħid hija Chris Bledsoe u Bashar meta għamluhom l-istess test sabu li moħħhom vera beda ħanajtek jaħdem differenti dak il-moment. Issa, jien mhux qed ngħidlek li jiena qed nemmen il-Bashar. Pereżempju waħda mill-affarijiet li ddejjaqni Bashar hija li inti tistaqsih mistoqsija. U dejjem itik plus u minus. Jekk inti ħatajdlu isma' dan il-makk għada ħajinkiser, jekk inti taċċetta li dan il-makk jinkiser, dan il-makk ħajinkiser. Imma jekk inti ikun hemm xi ħaġa x'interferenza fis-simulation. U dak il-makk, għax il-makk jinkiser f'multiple universes, inti x'qed tgħid li dak il-makk jinkiser f'universijiet oħra, parallel universes, għalla jinftija jetnajlek fl-univers tijaj jinkiser jew le. U jgħidlek aħna niswiċċaw universijiet realtajiet differenti. Mal inti dejjem fin-nofsu dejjem paċi ma' kulħadd. Per eżempju, meta kienu qsaqsewh fuq il-Trump u l-oħra x'kien jisimha. Da taf xi tgħid inti da tgħid isek pa nafx ikreċ dak il-film ieħor. Everything Everywhere All at Once. Mela tal-Korea u dak il-film Korea. Li ti kollok ħafna shoots differenti u along the way jekk inti tagħmel jekk iċċaqlaq dik ħaċċaqlaq l-oħra u jiena fuq din l-istorja. Issa u dejjem jgħid. Ġifieri każetti. Il-realtà aħna qed innoħolqu, ġifieri dal-univers aħna qed noħolqu, u l-univers jibda ġo fejna jgħidlek mhux hemm barra. X'kien jisma' dak li qal li aħna qed ngħixu ir-realtà bil-kontra. Madonna. Da Basharek jgħid li r-realtà aħna qed noħolquha u inti għandek verżjoni tiegħek infinita tal-probabbiltajiet kollha li jeżistu. Inti ma tistax issaqsih mistoqsija u daħ jgħidlek straight answer. Dejjem qed jgħidlek iva u le, jew forsi. Jek ngħidlek isma'. Kien ġabu Għada tila prima il-50. U inti tgħidli ejwa ta' f'univers minnhom ejwa. La grazzi. Ma f'univers kif ħajtla l-51. Fl-oħra ħajtla l-52. Imma jekk inti trid u tixxiftja lilek innifsek fl-univers fejn jitla l-prima 50. Tipo. Tindilek bil-baby oil biex tiżloq. Eżatt. Ġifieri jiena dik l-opinjoni tiegħi fuq Bashar. Di għamela l-istess, meta saqsiju, fuq minn ħajerbaħ l-elezzjoni bejn Trump u Kamala Harris. Kamala Harris, insomma. Jina li ħassajtu li għannek, għaxu għal, probabilment ħatitla l-mara, ma semmiex bizema, ħatitla l-mara. Jekk inti alien, jekk inti vera t-ċanilja alien, right? Li inti ximpurta kim billi tajt Kamala Harris u billi tajt Trump. Għalix ma għalx xisema Kamala Harris, għalix għal il-mara. Dak għata mal-ewwel dak li kien għal-ħajtla Trump. Imma ħanajni 50-50. Kieku hemm maxra minni su tajla ħajtla da. Li sparawlu. Għalli ħajsparawlu u għalli ħajbda jemmen fuq. Imma x'inhu ma ċansijiet sajan il-President tal-Amerika speċjalment ikun kontroversjali bħal Trump. Minn bwidnej għalla laqtu bwidnej. Ija, rajt vera, naċċetta li vera kien naqra ħanajtek accurate, imma minn miljun profeta li għaw fid-dinja. Miljoni għajlak li ħajsparaw il-Trump. Da laqat wahda, xe laqtuħ ġo id-neħ. id-900,000 profeta l-oħra ma smajnijomx. Asmajna l-wieħed il-laqata. Dak ta' xismu rajta ta' meta kien hemm wieħed li kien ilu ġimgħa jgħid lil xi ħadd
Insomma, l-sieħbati għaw li ħajtħol aeroplan ġo skyscraper. Umbat, saħħet 9-11. ħanarġa ngħidilek. Kemm hawn nies jekk ngħidlek jien issa, ħanagħmellek profezija issa. Ħanagħmellek profezija. Ħajja aeroplan. Jasra. Ħajja aeroplan. Mhux ħanajlek fej. Ejdli nirbaħ Super 5 ħalli ma jaqa xejn. Le, aeroplan ħanajlek jaqa, xek ngħidlek ħaterbaħ Super 5. Jiena qed nittarget jalilek. Ejwa, tajja. Ma jekk ngħidlek li ħaterbaħ Super 5 tal-ġen, jalla terbaħ. Ma jiena qed ngħidlek, ħantik eżempju. Ħajja aeroplan. Min issa sa xahar ieħor. Min issa sa xahar ieħor jafu jaqgħu 30 aeroplan. X'ħad tagħmel ħadd l-ostja kejt kemm hu profeta tajjeb. Babbat tittra kemm waqgħu aeroplan ix-xahar ta' qabel. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Hemm l-probabbiltà li aeroplan minn dal-eluf ta' aeroplan li jtiru lejn kollu. Minn ġimgħa qabel bedejt il-mara tiegħu li ħajidħol aeroplan ġo Twin Tower. Ġo skyscraper għal mhux ġo Twin Tower. Ġo skyscraper kien dak. Allura ma ġo Twin Towers. Fimt, u mhux wieħed daħal tnej, jekk daħlu aeroplani, ma nafx. Dik oħra. Dik oħra. U stja bdejt nara kif inhu. Jekk ngħidlek għada ħajjagħmel terremot. Inqomu għada fuq il-gazzetta tara fuq it-Times tara għamel terremot l-Indonezja. L-ostja kif kemmu bravu, ngħidlek qed tara xbejn. Ħanamel kalt issa jibdew jiffollow jawn in-nies. Profeta. Terremoti mhux ħin kollu jsejru anke bħalissa tisir terremot. Ġier ma nqogħdux nemmnu kollox għax Bashar u mhux Bashar u għax Dolores Cannon. Jekk il-messaġġ huwa sabiħ, ejwa follow jah. Biex qed ngħidlek jien il-messaġġ huwa ħażin. Le, il-messaġġ dejjem uplifting. Ma nafx hekk nistax insemmih, b'daqshekk ma naħsibx li bħala meġi ħażin. Jien dejjem semmejt dak li joħroġ ix-xewka minn ġo ħalqux il-Madonna kien jisma'. Angelik. Fake jew mhux fake. Lost jekk hux fake. Issa, jiena ma jinteressanix jekk hux fake. Jien waħda biss ħanajdlek. Jekk kien hemm persuna waħda minn mija li kienu jiffollowjawh illi biddel ħajtu, ngħidu proset Angelik. Mhux hekk, true story. Sewwa. Jien ma kontx kapaċi nagħmel dik li għamelu. Issa fake, mhux fake, flus u mhux flus, importanix. Jekk kien hemm persuna waħda illi bidlet ħajjita, ngħidu proset. Le, kellu ħafna followers, ġifieri. Followers sajan, ħanajlek, followers ma lajr tagħmilhom, speċjalment fid-dinja tal-lum. Allanka aħna għandna l-followers. Mhux hekk. Alright. Imma aħna ma rridux noħolqu kalt. Le, assolutament. Alright, aħna il-following in-nies kulħadd il-bniedem huwa maħluq biex jiffollowja lil xi. Jana qatt ma rida. Kull mill-politika. Qatt ma rida li ssir kalt jew reliġjoni. Jiġifieri. U li ngħidu aħna mhuwiex Bibja u mhuwiex Vanġelu. Aħna nispekulaw, aħna noħorġu l-idejat. Nitalmu on the way. Nitalmu on the way, nintervistaw in-nies. Nipprovaw nkellmu nagħdu l-jigsaw puzzle. Nis li jedin in the know. Ġifieri li hija diffiċli ħafna, nikkuntattjaw nies jiena nipprovaw. Ma bla suċċessu. Mhux bla suċċess, kellna naqra suċċess, imma mhux Mike Fiorito. Mhux kemm xtaqna aħna. Eżattament. Bħalissa busy. Kulħadd busy wkoll. Bħalissa busy. Bħalissa t-topic huwa hot. Ġifieri għandna xahar id-dieħel żgur. Fil-5 jew fil-19. Ħanaraw x'ħajjoħroġ fil-19 li ġeneralment nothing burger passoltu. Imma mbagħad għandek l-isbaħ xahar niddiskutu x'intqal. U nibdew podcast li hemm podcast law Joe Rogan u alla UFO Jesus u Patrick ta' tal-Vetit tibda tara l-podcast line Gas Down. Mbagħad għandna nqogħdu niddiskutuhom. L-istejjer din hemm ta' daġi kemm jgħidulna isma' daw vera. L-istejjer ġana fuqhom jisu. Inti għandek bżonn il-Gvern Amerikan jiġi jgħidlek li huma vera, x'inhu għandi bżonn il-Gvern Amerikan li jiġi jgħidlek vera. Issa mhix restricted. Mhux nemmen. Issa mhix restricted. U kieku stess sara kemm hawn nies li esperjenzaw affarijiet. Sajja huma qalulek li huma vera, huma sempliċement mhux qed jagħtu dik il-konferma 100% u qed jiġi jgħidlek isma' ejwa vera wara fejnu. Skont milkom mhux għaljeni, ma insomma. Laqas jien ma ngħid li huma ekstraterrestri. Jiena ngħid li minnu. Jista' jkun minnaw, jista' jkun entitajiet oħra li. Split Away Civilization. Ejju, jiena naħseb dik Split Away Civilization, Ancient Civilizations li kienu ħana cryptoterrestrials ħana jgħidu hawnhekk. Tista' dan inqasmet jew marru fuq xi outpost
kien hawn xi diżastru. Jien żewġ options nagħti, jew Crypto Terrestrials jew inkella l-Fabled Angels and Demons. Mela, guys, grazzi Kate tal-lum, ġbi. Ħad buzz, kienet tal-ostja. Għajt li moħħi l-lum, ma insomma. Uj, għalla reskonti ġo moħħi, allura, naqra ta' fajtu l-ok, s-suppora konġo fie. Wara li bdejt nittawallak minn ġo idnejk. Dak t-spor, ikonet naħseb ħafna affaritum, kien hemm affarijiet li ma saqsejt, l-ok xu kolli, ġiviri, imma insomma. Mux bieċajt. Minnom isek kellek gallinarja u gova mimlija safar. U ftaħt l-albiba, daf kim bdejt sejjer, lemmu law rasi. Sorry. Nispera li qabdu għart. Tneċċajt. Nirringrazzjakom, guys, pal dejjem. Għanna xi podcast u esperienzi għatirridnu naħduhom, imma għandukom naqra xogħol ta' Wombis. Ejwa. Podcast sbieħ. Grazzi ħafna u narakom, guys. Parti ta' Mirko. X'inhu? Ta' Mirko wkoll, ejwa.